Fl-ewwel nofs tas-sena, is-settur tal-catering f'Malta żamm livelli stabbli u l-maġġoranza tas-sidien tar-ristoranti qed jantiċipaw żieda fil-bejħ fis-sitt xhur li ġejjin. Dan jirriżulta minn studju ekonomiku dwar l-andament tal-istabbilimenti tal-catering f'Malta li sar mill-istatistiku Vincent Marmara. Ir-riċerka kienet ibbażata fuq kampjun ta' 250 sita negozju li bejniethom għandhom 371 stabbiliment. Mill-istudju ħareġ li 44.5% tal-istabbilimenti huma ta' tip casual dining, segwiti minn kafetteriji, snack bars u fine dining. 41% minnhom jispeċjalizzaw fi kċina mediterranja u 20.7% jiffukaw aktar fuq pizza u ġin. L-istatistiku Marmara spjega li tnaqqis ta' 1% fit-tħul jindika stabilta ġenerali fis-suq b'xi żidiet u tnaqqis marġinali skont it-tip ta' stabbilimenti. Meta wieħed jara ċaqliq żgħar fin-numri ta' 1%, 2-3%, dak ikun within the margin of error. Allora meta dik il-varjanza tkun waħda żgħira, allura wieħed ikun jista' jindika li hemm ċertu stabbiltà. L-istudju wara żieda marġinali ta' 3% fis-sidien li investew fl-aħħar xhur, filwaqt li żdied ukoll in-numru ta' dawk li qed juru interess li jinvestu aktar. Il-mod kif il-klijenti jħallsu għas-servizz qed jinbidel ukoll. 76% tal-ħlasijiet fl-ewwel nofs tas-sena saru b'karti bankarji, filwaqt li 24% biss ħallsu bi flus kontanti. Il-klijentela tikkonsisti minn 55% Maltin u 45% turisti, fattur li juri kemm is-suq lokali jibqa' kruċjali għall-industrija. Matthew Patch, segretarju tal-ACE, qal li r-riżultati juru għada simili ħafna għal dik tas-sena l-oħra, b'livell ġenerali ta' stabbiltà u kompetizzjoni b'saħħitha fis-suq. Oġġett predominanti li l-lienna u l-membri tagħna bħalissa qed jiffastidjana xejn huwa il-commissions qed jispiċċaw iħallsu dawk li operaw bit-takeaway mill-kumpaniji bħal Bolt u Wolt, daw dejjem qed ikabbru s-sitwazzjoni commission parameter tagħhom, dawk li rispondew li qegħdin fuq il-platforms tagħhom dejjem qed jirrealizzaw li kultant żmien daw dejjem qed ikabbru l-commissions tagħhom. Ir-riżultati tal-istudju juru li minkejja sfidi ekonomiċi u regolatorji, is-settur tal-catering f'Malta qed iżomm livell ta' stabbiltà b'sinjali ta' fiduċja u ottimiżmu għal ġejjieni.